Inselmilkom ħuti. Wasanna fit-tielet ħadd tal-Avvent. Iż-żmien għaddej. Qegħdin propju fil-qalba, fin-nofs ta' dan iż-żmien tant sabiħ li huwa l-Avvent, li jippreparana bis-serjetà ħalli mhux sempliċiment niċċelebraw milied imma niċċelebraw tassew milied qaddis kif jixtieq minna l-imbierek. Illum għandna l-Vanġelu li jitkellem fuq ukoll fuq il-milied. U jgħid illi il-milied huwa okkażjoni sabiħa biex aħna nifirħu. Żmien ta' ferħ, festa ta' ferħ. Imma mhux għal kulħadd, sfortunatament huwa żmien ta' ferħ il-milied, huwa festa tal-milied. Nisma' ħafna nies jiena illi jgħidu aħjar ma jiġi xejn il-milied. U dawn ħafna drabi jgħiduha għaliex mill-militijiet li għaddew kollhom esperjenza qarsa, kera. Esperjenza ta' tbatija, esperjenza li ħallit fihom ċertu toma morra. Jew kellhom xi esperjenza ta' xi telf ta' xi ħadd mill-familja tagħhom. Insomma, ħafna esperjenzi illi ngħaddu minnhom fil-ħajja tagħna ta' kuljum, imma meta jiġu fil-milied u fi żmien tal-milied ikunu verament okkażjoni ħafna iktar iebsa u diffiċli. Huwa diffiċli biex il-dawn in-nies tgħidilhom issa ara insew kollox għax ġej il-milied. Huwa diffiċli biex wieħed jinsa malajr dawn l-affarijiet, mhux faċli tikkonvinċi lin-nies biex jinsew hekk malajr. Allura l-aħjar ħaġa x'inhi? L-aħjar ħaġa hija illi aħna induru lejn Alla, illi huwa l-għajn ta' kull ferħ kollu tagħna. Jekk induru lejn Alla aħna b'xi mod jew ieħor ma ngħidx ninsew, imma nistgħu ntaffu dawn l-esperjenzi koroħ li ngħaddu minnhom. Dan it-tielet ħadd tal-Avvent propju huwa il-ferħ il-ħadd jsejjaħ ħadd il-ferħ, kawdete, ifirħu fil-mulej. Għaliex? Għaliex il-mulej se jiġi fostna u se jiġi binna s-salvazzjoni tiegħu. Però biex tifraħ trid ukoll tferraħ. U din hija forsi xi ħaġa li kultant ma tantx niftakru fiha ħafna. Illi aħna rridu nferħu lill-oħrajn, tinsewx l-aħwa. Illi id-dnub ġie fid-dinja waqqana fin-niket, waqqana wkoll anki fid-dwejjaq, firidna malla, però ġie Ġesu biex jarġi jagħtina dak illi konna tlifna aħna minħabba diżobbedjenza tagħna u minħabba id-dnubiet tagħna. U reġa' tagħna l-ferħ ta' din ir-rabta tagħna malla, ta' dak illi Alla l-imberek irid jarġa' jagħtina fil-ħajja tagħna. Mela aħna biex inferħu x'irridu nagħmlu lill-oħrajn. Dak li jgħidilna San Ġwan propju fil-Vanġelu tal-lum. Min għandu żewġ ilbiesi jaqsam minn m'għandu xejn u min għandu xi jiekol jagħmel l-istess. Fortunatament dawn l-affarijiet isiru fi żmien tal-milied hawn ħafna qlub ġenerużi illi jagħmlu hekk biex propju iferħu lill-oħrajn. Inkomplu nisimgħu l-San Ġwan li jgħid xi pubblikani. Tissikkaw il-ħadd biex jagħtikom taxxi iżjed milli jkollkom tieħdu u jkellim ukoll xi soldati li jistaqsuh jgħidulu x'għandna nagħmlu aħna biex nilqgħu il-Messija fostna. U San Ġwan jirrispondihom, tisirqu l-ħadd bit-theddid jew rapporti folots tagħkom. Ekku dawn huma ftit affarijiet milli semma San Ġwan illi bihom aħna verament nistgħu nferħu lill-oħrajn. U ibqgħu ċerti li l-ferħ li inti tipprova tgħaddi lill-oħrajn tħossu fik innifsek u tiftakar illi intu ukoll meta tajt xi ħaġa lill-oħrajn, meta ftakart iktar fl-oħrajn bħal m'għamel Ġesu magħna, aħna nħossu dan il-ferħ illi ma jispiċċax la bil-milied u laqqas bl-ebda okkażjoni oħra, imma jibqa' jsaltan f'qalbna matul ħajjitna kollha. Insellmilkom u l-paċi.